Is-sibt li ġej il-banda tal-korp tal-Pulizija ser ittella kunċert vokali u strumentali ta' mużika sagra u funebri fil-Katedral tal-Imdina. Il-kunċert se jġib l-isem ta' La Via del Calvario. F'konferenza tal-aħbarijiet, l-assistent kummissarju Entni Kassar li wkoll is-sur Mas direttur tal-banda qal li l-kunċert u wieħed minn triloġija ta' kunċerti mifruxa matul din is-sena u li fija qed jiġi ċċelebrat il-25 anniversarju mit-twaqqif tal-banda. Din is-sena wkoll qed jiġi ċċelebrat il-205 anniversarju mit-twaqqif tal-korp. Is-sur Kassar qal ukoll li dan huwa t-tielet kunċert fis-sensiela ta' kunċerti għal żmien il-ġimgħa mqazza fil-Katedral tal-Imdina. Tkellem dwar is-selezzjoni mużikali ta' dan il-kunċert. Għandna mużika għal għabbinata mażmen il-ġimgħa kbir, mażmen il-ġimgħa mqazza, għandna mużika sagra, kif ukoll mużika funebri. Hemm żgur, jiġifieri li huma kollha siltiet tal-widna li se jħobb ixirihom kull min jiġi għal dan il-kunċert. L-assistent kummissarju Kassar qal kif apparti l-banda tal-korp se jieħdu sem qatt ta' personalitajiet u anke il-kor Amadeus. Biex wieħed jattendi għal dan il-kunċert għandu jakkwista l-biljetti tiegħu mill-Kavaljer ta' San Ġakbul Belt Valletta mid-dar tal-Providenza jew mill-Kunsill Lokali tal-Imdina għal 10 euro. Idħul kollu minn dan il-kunċert se jmur għad-dar tal-Providenza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.